Robert, żagħżugħ ta' 28 sena. Anzi, Father Robert, għax ġimgħa ilu Robert isir saċerdot. Id-don kbir li Alla l-imbierek se jagħti lill-Knisja permezz ta' Robert. Trid int flimkien miegħi titlob il-ħnina ta' Alla għall-poplu fdat lilek. Intu tħares bla għeda il-kmandament li titlob dejjem. Iva, nrid. Għadni qed nidra dak il-ħin fraħt ħafna u għadni ferħan ħafna, imma ġieli ċempluli, pereżempju, hello, Father Robert, ngħid dak minnu, ngħid għax għadni qed nidra. Father Robert mhux dejjem kien għall-qassis. Dak li xi 12-13 kelli bħalma jkollhom ħafna żgħażagħ. Żmien ta' ribelljoni ħanajdu hekk, fejn qabel kont sfurzata ngħidu li kienet xi ħaġa tajba mmur il-Knisja hawnhekk u mbagħad f'daqqa waħda sirt indunajt li forsi l-ġenituri ma kellhomx daqshekk kontroll. U irribellajt ngħidu hekk, jiġifieri ma kontx imur qudiesha. Meta Robert kien żgħir, jibda jesperimenta. Xi kultant anke jesperimenta b'vizzji ħżiena. Bdejt nagħmel affarijiet stupidi, bdejt nixrob, bdejt inpejjeb. Kellu fażi li kien jilbes bl-iswed u hekk. Biex jibqa' barra mid-dar sa kmieni filgħodu, Robert mhux l-ewwel darba li kien jigdeb. Kont ngħid li se norqod għand il-ħabib tiegħi u kien jgħid li se jorqod għand għandi u konna sar jew naqbżu mit-tieqa jew nagħmlu xi ħaġa jiġifieri. Imma affarijiet li ħafna żgħażagħ forsi jagħmlu, forsi ma jagħmlux, ma nafx imma jiena kont nagħmilha. Meta Robert kien jixrob, kont noqgħod ma' żgħażagħ li kienu ikbar minni. U allura titħol dawk jixorbu żewġ birer ma jkollhom xejn, jiena nixrob tnejn u kważi nkun qed idur rasi vija. Kont komplejt nagħmel hekk sa ma wasalt f'punt fejn ta' disperazzjoni. F'dak iż-żmien il-mama u l-papa ta' Robert tajġ kemm kienu jinkwetaw fuqu. Mbagħad bdejt ninkweta għax rajtu li kien unhappy. U darba minnhom niftakar każ fej kont wassaltu bil-karozza u kien olla xaru u kien qaxru minn taħt. U kont ħatta bi kbira ħafna għax bdejt ninnota ħafna bidla ġo fih. Sa ma kelli 16-il sena, meta kelli xi 16-il sena, indunajt li jisu ma kellix skop għal xi xnejx. U niftakar kont qabel ma norqod kont nibki ngħid ma li xi skop għandu biex ngħix hekk u nħares fil-mera. U kont nobot dak li qed nara. Ta' 16 sena Robert iħoss bħal bidla. Kien mar xi weekend darba, ftakar u bidel kompletament. U stedni ħabib tiegħi biex immur prayer meeting, laqgħa ta' talb. Mort hemmhekk u smajt il xi ħadd jippretka fuq Alla b'mod li qatt ma smajt qabel. Jippretka jgħid li Alla mhux Alla li l-bot minna, ma persuna li tista' ssir ħabib miegħu. Dakinhar stess Robert jipprova jitkellem malla. Dħalt fil-kamra tiegħi, poġġejt fuq siġġu qudiemi. U għadt il-Ġesu poġġi bil-qiegħda ħankellmek. U bdejt nitkellem ma' Alla b'mod isu ħabib. U meta bdejt nagħmel hekk kuljum, sirt indunajt li kien hemm Alla hemmhekk li ħabni. U meta indunajt li kemm iħobbni Alla, bdejt inħobb li nnifsi. Il-bidla f'Robert waslu biex jiddeċidi li jikkomunika lil Alla man-nies. Iwassal lil Alla b'kull mezz. Basta ma jidħolx qassis. Għax kont nara l-qassis hekk qisu dejjem l-istess, kien qisu qatt ma jitbissem, mhux qed ngħid li qassisin ma jitbissmux, imma meta kont narahom il-qudiesa dejjem jew jissabtu l-artal u hekk ma nafx u jgħidu bdejt ngħid ma rridx insir hekk. Iżda l-bidla f'Robert tkun akbar milli ħaseb. Robert li kellu futur fil-negozju ta' missieru, issa jiddeċiedi li ma jkomplix. Li jitlaq
ta' 21 sena jidħol is-seminarju u jibda triq biex isir qassis. Meta għalli kważi kont nikbi għax vera kien sabiħa. Għalli li ħajsir qassis u mbagħad waqgħet qisni id-dawn. Jiena kelli biża ħafna ngħid lill-missierja xu kellu business għalija kollox u bdejt ngħid kif se ngħidlu miskin li mhux se nkompli fil-business u hekk. Allura jien niftakar kienet jiekol hemmhekk ftaħt żewġ bibien biex ngħidlu nkun nista' niġri mhux ma kien se jagħmel li xejn, imma għall-inqas kelli s-security li naħrab. Dejjem ma ninsiex għalli jekk if that's what makes you happy, then do it. Robert ta' 17 sena kien tilef ħabib kbir tiegħu. Kien tilef lil Daniel. Miet il-ħabib tiegħi, l-aqwa ħabib tiegħi. Niftakar mort fil-kamra fejn kien hemm il-ġisem tiegħu hemmhekk u qisu ħadd xokk għax kien ħabib viċin tiegħi. Eżatt kif Daniel miet, Robert jikteb l-ewwel song tiegħu. Song dedikata lil Daniel. Mort fil-kamra tiegħi u fil-karozza tiegħi u bdejt nibki u ġitni qisu poeżija ġo moħħi u bdejt nikteb il-lyrics ta' song. Robert joħroġ il-kanzunetta dwar Daniel f'album. Ibih mijiet ta' kopji. So run to Jesus, Danny boy, he waits for you expectantly. Min barra triq għas-saċerdozju, Robert jibda jagħmel suċċess fil-mużika. Bil-mod jibda jsir star internazzjonali. So come see, come rest, wherever you are, come broken home, however you are, come see, come rest, wherever you are, come Robert jibda jkanta f'ħafna kunċerti. Jibda jkun mistieden f'diversi avvenimenti u fl-2008 Robert saħansitra jkanta fil-jum dinji taż-żgħażagħ f'Sydney l-Awstralja. Quddiem 500,000 persuna u quddiem il-Papa Benedetto. Ibih eluf ta' albums fl-Awstralja, Malta u madwar id-dinja. Iżda s-suċċess fil-mużika għal Robert kien l-unika ntop fit-triq biex isir qassis. Xi għażel li jaħdem qassis fil-parroċċa jew isir popstar. Kienet tentazzjoni dak iż-żmien ngħid inmar li jiena popstar se nsir jew qassis. U bdejt kelli bżonn nażel u ħadd deċiżjoni dak iż-żmien tara jien insib iktar paċi u iktar għandi iktar passjoni biex insir qassis milli kantant. U Robert jażel li jsir qassis u juża t-talenti fil-mużika biex jikkomunika lil mulej man-nies. Iżda t-talent ta' Robert mhux dejjem kien apprezzat. Robert għajdilna li meta kien żgħir Robert kien fil-kor tal-iskola. Imma wara ġimgħa waqfuh. Wara ġimgħa keċċew. U vera ħattalija. Wara d-dispjaċir ta' meta kien żgħir, ġimgħa ilu, fil-ġurnata li Robert sar qassis, żgur li ommu u l-familja kollha kienu fost l-iktar nies li ferħu. Laqas kważi kont qed nemmen u kelli paċi ħafna, kbir ħafna u naħseb jiena qatt ma kont daqshekk happy. Fraħna ħafna u anka kbejt xi ftit għax ċerta emozzjoni ma tkunx imdorri biha. Taqsam qalbek u tara it-tifel tiegħek hemm quddiem dawk in-nies kollha. Ma stennejtx li kienet ħadd tkun daqshekk sabiħa, esperjenza vera emozjonali. Bħala qassis Fader Robert qed jaħdem bħala viċi kappillan fl-Awstralja.
parroċċa kbira għal Malta ma żgħira għal hemmhekk. Fader Robert se jkun qed iwassal il-messaġġ bil-mużika. Għamilt sena naħdem f'juvenile prison, tfal u żgħażagħ. U forsi ma jisimgħux jekk jiena mmur nibda nippritka mhux se jisimgħu, ma jekk naqbad il-kitarra u nibda ndoq, jridu jisimgħu l-kelma, jridu jisimgħu nispjega s-songs u nispjega għaliex ktibt hekk. Allura nara anke l-iskola, tmur skola u żgħażagħ jikunu jitkellmu bejniethom u rajt se jgħid dak assis jew seminarista. Mbagħad nibda nkanta u jgħidu l-marel jridu nisimgħu. Like a rose trampled on the ground, you took the fall.